Bonġu u l-ħadd it-tajjeb jekk qed tara dal-video meta qed nirrekordjah live. Bħalissa li huwa suq biżna nofsjannar sew, nibdew ninnotaw ċertu affarijiet li pereżempju isma' jiena fejn kien beħsibni nasal kif semmejt naqra l-ġimgħa l-oħra, għadni jew ma bdejtx fuqu jew inkella bdejt u ma komplejtx diġax taf inti jannar ikolli ħafna dal-ħsieb illi ħanamel xi ħaġa fejn jidħol pereżempju x-xaham jew ħanibda niċċaqlaq naqra waħda mir-riżoluzzjonijiet u nsib li ma nagħmel xejn. U fuq il-video tal-ġimgħa l-oħra kelli ħafna anke mistoqsijiet, kien hemm ħafna min kellimni u vera proset tal-interess u allura qed illum ħankompli fuq l-istess ħaġa billi nistaqsi mistoqsija sempliċi. Isma' dak li qed tagħmel illum huwa għal dak li tixtieq tasal għalih jew huwa dak li inti mdorri tagħmel? Tgħidli spjega li naqra oħra. Jekk dak li inti mdorri tagħmel mhux qed jgħinek biex tasal fejn tixtieq, bħal ngħidu aħna braħ ħabib tiegħi qalli għajdli kif ħanamel, għajdli ċina vera qed inħoss il-bżonn li nagħmel l-exercise, imma mdorri immur ix-xogħol kmieni u mbagħad wara x-xogħol nibqa' sejjer dirett id-dar, m'għandix id-drawwa kif jagħmlu sħabi illi mmur direttament nagħmel l-exercise, x'nista' nagħmel. U il-dar ħabib tiegħi l-bieraħ qed ħanejdlek x'tagħmel, qed jew aqbad il-ħwejjeġ poġġihom fil-karozza u inti ħadd tmur tagħmel l-exercise qabel ix-xogħol tinħasel il-post fejn hu imbagħad il-gym, l-istudio, whatever, u mbagħad tibqa' sejjer ix-xogħol. Jew inkella jkollok il-ħwejjeġ miegħek fil-karozza biex inti flok ma toqgħod tmur id-dar tidħol taf inti u once tidħalt id-dar daqqan qala żeffuta, daqqan qala xi ħaġa oħra dejjem ħassib x'tagħmel id-dar. U jkun iktar challenging kan poġġuha hekk li toħroġ mid-dar biex tmur għall-exercise. Allura iżżomm il-ħwejjeġ fil-karozza u tibqa' sejjer dirett tagħmel l-exercise ħalli once tidħalt id-dar ma jkollokx għalfejn toħroġ 99% speċjalment matul il-ġimgħa u dik għatejn biex darba wara l-oħra mela l-ewwel darba ssiba komda, t-tieni wkoll, it-tielet ukoll issir drawwa għax ġismek jibda jieħu gost illi qed jagħmel din il-proċedura għax anke lilek innifsek tkun qed tagħtik dik iċ-ċertu poter li tajt tara naqra żammejta kelmti rġajt diġà 3 ijiem minn fila li mort l-exercise jew diġà ġimgħa ġimgħatej tlieta fejn qatt kont nobsor illi ħanżomha bis-serjetà. Allora dik id-drawwa imbagħad għax ħassir parti minnek ħatibqa' tagħmilha, m'intix ħadħoss li qed tagħmel xi effort ta' barra minn hawn biex tagħmilha għax hija parti mir-rutina u tkompli tagħtik ir-riżultati. U l-istess ħaġa fejn jidħol l-ikel u hawnhekk min jinteressah speċjalment dwar dak li jiekol u min għandu anke issue forsi ta' xaħam żejjed, ħanitolbu jiftaħ daqsxejn widnejh, mhux għalik biss forsi għax forsi dak li jkun ikollu pis tajjeb imma tkun taf xi familjari jew xi ħbieb illi qegħdin f'din is-sitwazzjoni illi jixtiequ jiddiljaw daqsxejn max-xaħam żejjed illi għandhom insomma. Fejn isibu illi waħda mill-iktar drawwiet aċċettati fid-dinja hija li nieklu kull ftit sigħat. Drawwa oħra hija li niekol għall-lunch jew li niekol għad-dinner illi niekol dejjem kważi l-istess ħin. Illi jessax ma fiha xejn ħażin. Il-problema qiegħda hawn. Jekk jiena ħanikol f'ħin illi m'għandix ġuħ u qisu ħanisforza li nnifsi li nagħmilha u nerġa' nagħmilha, apparti anka it-tip ta' ikel li nieklu, naturalment, dal-fenomenu ta' frequent snacking illi ħafna kumpaniji kbar iridu ibellawna li hija healthy jew li hija importanti, tajjeb, fil-verità qed iwassal għall-epidemija tal-obeżità illi għandna fid-dinja biss, inkluż brata allarmanti kif nafu f'Malta. Jiġifieri l-obeżità ma tiġix għax bniedem ma jiċċaqlaqx biss, tiġi ħafna u tiġi l-aktar minn dak li nieklu u mill-fatt li aħna nieklu ta' spiss. Issa nitħajrek tgħidli isma' ma jekk niekol għal-mod tal-kelma daqqa xi seled u daqqa xi biċċa laħam jew xi naqra ħuta, daka mhux tajjeb hekk billi nieklu kull ftit sigħat x'qed tagħmel ħażin, min qed tagħmel xejn ħażin. Però li jista' jkun li jiġri u li jiġri f'diversi nies huwa illi tidra dik id-drawwa li dejjem trid tiekol, dejjem bla aptit, qatt ma xbajt, dejjem trid aktar. U dak huwa apparti illi ħajdejqek emozjonalment, għax tgħid naqra jien dejjem brokna vojta qatt min sodisfatt, speċjalment dawn li jgħidulek kull ftit u spiss. Bil-ftit, ħafna rġiel speċjalment u anke nisa tagħma speċjalment li ġejdu lina bil-ftit ma nintelax jien taqbiżli, jien jaqbadni iktar nervi. U nifhimkom għax jien bħalkom. Imbagħad hemm il-kunċett li ħafna minnkom smajtuni nsemmih kemm il-darba li huwa intermittent fasting. Din hija sistema
fej hija antika minn żmien ma nafx meta, tajjeb ġifri minn dejjem. U hija xi ħaġa illi jaqblu fuqha kull reliġjon, issa reliġjonijiet kif nafu ma jaqblu flimkien kważi fuq xejn. Imma kull reliġjon mid-dera l-inqas jipprattika xi ftit jew iżda li jgħidulu is-sawm, il-fasting. Illi dan inti ħatajt isma' jiena pereżempju jekk il-lejla nikol l-aħħar fit-8 ta' filgħaxija. Jekk nikkalkula idealment 16 siegħa, mela ħajjiġu għada f'nofsinhar, tajjeb, ħajkunu għaddew 16 siegħa konsekuttivi. Illi fihom jiena għażilt li ma nikolx. U għażilt likwidi li ma fihomx kaloriji. Mela ngħidu aħna ilma still jew sparkling, kafe jew te iswed, decaf, jiġifieri għal min speċjalment jitnerves malajr, m'hemmx għalfejn tieħdu l-kafe in-normali, tistgħu tieħdu anke decaf, basta jkun bla ħalib u jkun bla zokkor, għaw anke min pereżempju jagħmel l-ilma li jista' jsaħħnu mbagħad tħalli xi lumija tiflowtja, naqra ginger u naqra affarijiet hekk, insomma, naqra toma, naqra flavor, però importanti ma jkunux daw il-kuluri artifiċjali biex niftehmu hekk, għax inkella il-moħħ jista' jieħu l-messaġġ illi hu kiel xi ħaġa. U is-sawma noħorġu minnha meta aħna nkunu qisna kilna jew xrobna xi ħaġa li tagħtina l-enerġija, li tagħtina il-kaloriji. Tajjeb, allura għal dak il-ħin ngħidu aħna bejn 8 ta' filgħaxija u nofsinhar pereżempju tax da, again, is-sabiħ tagħha huwa li tagħżel inti fiex ħin tagħmel dal-perjodu. Ikun hemm diversi nies jgħidu li naħdem b'xift, ma nistax dejjem ngħid mit-8 ta' filgħaxija sa nofsinhar mhux ħanikol għax dak il-ħin jien anzi jkolli bżonn pereżempju niekol għax dak il-ħin biss għandi naqra break. Tajjeb, għal mod tal-kelma, tista' tagħżel inti meta tagħmel dawn 12 sa 16 siegħa, idealment 16 siegħa konsekuttivi sajjem jew sajma. U jagħtik riżultati mhux biss għal kontra x-xaħam, imma jrabbilek ċertu dixxiplina, li tajt isma' jiena mhux qed niekol għax hekk imdorri bil-ħin, jew mhux qed niekol għax bin-nervi, jew mhux qed niekol biex niċċelebra pereżempju, jtik ċertu dixxiplina li l-ikel nismawh tal-ju li l-ikel huwa l-enerġija tagħna biex aħna nibqgħu ħajjin, biex aħna nkunu healthy, mhux niffangaw fih, niżvugaw fih, kważi nabbużaw bih u mbagħad ara daqsxejn il-konsegwenzi li jħallilna, frustrazzjonijiet, min jaqta' nifsu, min pereżempju il-ħwejjeġ ma jibqgħux jiġuh, min jibda jħossu inqas kapaċi jagħmel affarijiet ta' kuljum tal-ħajja min ajmalem ma jmalaw, dawn huma kollha fatturi li biex xaħam żejjed tajjeb aħna ħaniggravawhom biex ma nsemmux affarijiet oħrajn. Diabete, pressjoni, mar tal-qalb. Tajjeb naraw ħafna ċifri, speċjalment dal-aħħar sentej fuq l-news, però ftit jafu li jmut average ta' persuna kuljum bl-obeżità u Malta. Wieħed kuljum bl-obeżità u Malta, average. Ovvjament, dal-affarijiet ma tantx nisimgħuhom, tajjeb imma nafu il-problema li għandna, però mhux qiegħed hawn biex noqgħod nitkellem fuq il-problemi, anzi niddejjaq, anzi biex ngħidlek isma'. Insa forsi dak li kont taf, insa forsi dak li kont imdorri jew imdorrija, naf li mhux faċli, għax ir-rutina trid tinbidel biż-żmien imma ġurnata wara l-oħra, meta inti tibda timxi biex tagħmel dawn l-affarijiet li semmejna llum. Mela idealment fl-opinjoni tiegħi huwa li l-exercise issib ħin għalih imqar, 3, 4, forsi anke 5 darbit fil-ġimgħa, nofsija kollox. Ħa tagħmel l-exercise li jogħġbok aħna pereżempju in New Better Life nagħmlu dawn in-nofsija exercises. Fejn dejjem ikun hemm coach li ħa tgħidilna jew jgħidilna x'ħa nagħmlu, kif nagħmluhom u jduru magħna biex jaraw li qed nagħmluhom sew. Ikun hemm il-mużika, il-coach tisimgħu jew tismagħha ċara bil-headset, ikun hemm nies oħrajn illi qegħdin fl-istess ilma tagħna, jiġifieri fl-ambjent tagħna pereżempju mhux ħajkun hemm bodybuilders jew ballerini, għax aħna ma nagħmlux training tal-bodybuilding jew tal-bale. Min jixtieq isir bodybuilder jew bale, hemm il-postijiet fejn jista' jmur ukoll għax birds of a feather flock together jgħidu kemm importanti. Imma pereżempju fil-Kastana qegħdin grupp ta' nies illi l-koll nixtiequ jew nitilfu xi ftit jew ħafna xaħam, nittownjaw, innaqsu l-istress, innaqsu l-ajmalem l-ajmalaw, ikollna aktar enerġija, nqumu aħjar u noqogħdu aħjar. U daw il-fatturi illi, insomma, flimkien għax inti tkun faqda, tajjeb tagħmel kraċ il-xulxin, tgħid kelma qabel, tgħid kelma wara, kollox jgħin. U fejn jidħol li kell ħanerġa' ngħid. Ninsibu u naraw bajnejna ħafna riżultati tajbin ħafna b'dak li jidħol intermittent fasting, fejn inti tagħmel ħinijiet konsekuttivi li fihom is-sum. U imbagħad, għax din sejt ngħidilkom, meta sar il-ħin biex tiekol ngħidu aħna f'nofsinhar, imbagħad bdejt ikol ikel illi idealment huwa naturali u organiku kemm jista' jkun. Mela x'inhu l-iktar naturali?
Ir-ross, pereżempju, jew inkella xi pakkett minn dawn li nieħdu tal-pakkett. Ħalli ma noqgħodx nagħmel reklami. Tajjeb, ovvjament ir-ross huwa ħafna iktar naturali. Xi hu l-aktar naturali? Xi biċċa laħam jew ħuta jew inkella xi fish finger. Biex tifhmuni ċar, iktar muqrib in-natural dejjem huwa aħjar. F'dak l-aspett ukoll fit-tim tagħna New Better Life għandna anke nutritionist illi di ħatamlilkom pjan personalizzat għax ovvjament jogħġob lilek mhux bil-fors jogħġob lili l-ammonti l-kwantitajiet li għandi bżonn jien mhux forsi dak li għandu bżonn ħadd ieħor, eċetera, eċetera, jvarja skont il-ġeneru, jvarja skont kemm bniedem huwa attiv, x'tip ta' xogħol jagħmel, jvarja mill-preferenzi. Dak li jkun hemm min jgħidlina taf xi problema għandi ma jogħġobniex il-ħaxix, ma jogħġobniex il-frott. U hemmhekk ngħidilkom ukoll, isma' taħsbu li mawx fid-dinja nies illi ma jogħġobhomx il-frott jew li ma jogħġobhomx il-ħaxix u għandhom figura kif jixtiequ u għandhom saħħithom kif jixtiequ. Jekk m'intix ċert nista' ngħidlek fiċ-ċert illi iva. Tajjeb jiġifieri dan kważi kulħadd hemm xi affarijiet illi jogħġbu jew ma jogħġbuhx. L-importanti li aħna nsibu xi ħaġa illi biha nkunu komdi u li tina ir-riżultati. Tajjeb, għallum lab biżejjed dak kien il-ħsieb tal-ħadd tiegħi. Nawguralkom il-ġimgħa mill-aqwa u jekk nista' ngħidkom xi ħaġa batuli jew private message jew xi messaġġ jew whatever jiena u l-ħabib tiegħi Chester li bħal kull nhar ta' ħadd jiġi jiġri għajdilhom bye. Bye. Il-ġimgħa tajba.